Il-pritka tal-miliet f'pajjiżna saret għall-ewwel darba 140 sena ilu fis-sena 1883 mit-tfajjel George Sapiano fil-Knisja ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa. Ftit qabel issir il-quddies nofs il-lejl u eventwalment issir din il-pritka tal-miliet Wanjus iltaqa' ma' Matthew Sammut u Eliza Sapiano li se jagħmlu il-pritka tal-miliet f'din il-Knisja fejn kienet bdiet din it-tradizzjoni relatata mal-miliet għall-ewwel darba. Fatt kurjuż huwa li Eliza hija qariba tal-ewwel tfajjel li qatt għamel din it-tradizzjoni Maltija. Ma' dawn iż-żewġ titfal tkellimna dwar kif qed iħossuhom li se jagħmlu din il-pritka. Ili nipprepara minn nofs Ottubru qisu u qed inħossni eċċitata ma fl-istess ħin qed inħossni nervuża x'se nkun quddiem ħafna nies. Jiet iħossni tajjeb biex nagħmilha f'jum il-milied, ħossni preparat, ilni nistudjaha xi xahar u nofs u ħafna eċċitatu biex nagħmilha x'di ikollok u ma jkollok opportunità waħda u tkun memorja sabiħa biex tagħmilha. Tkellimna wkoll ma' Rawl Briffa li ħsieb il-preparamenti ta' dawn iż-żewġ titfal li għandhom 11-il sena biex jgħaddu dan il-messaġġ fil-quddiesa tant popolari ta' nofs il-lejl f'jum il-miliet. Batisu għal nofs Ottubru nbdew bl-ewwel rehearsal hawnhekk il-Knisja, ħafna drabi ltqajna kważi kull nhar ta' Sibt hawnhekk il-Knisja nibdew bil-mod il-mod, qisu sa fejn jibdew jitgħallmu, u mbagħad eventwalment qisu lejl aħħar ikunu talmuha kollha, allura jibdew naqra il-movimenti eċetera u qisu fejn ħajibdew u kif jispiċċaw eċetera. Wanjus kellem mal-kappellan ta' din il-parroċċa Dum Michael Zammit li qal li din it-tradizzjoni li bdiet f'Ħalluqa għadha b'saħħitha immens u mistennija ta' kull sena. Spjega magħna s-sinifikat tal-pritka tal-miliet fil-quddiesa ta' nofs il-lejl. Li tfal differenti iwasslu il-messaġġ tal-miliet lill-poplu Nisrani. U dan il-messaġġ jasal bl-innoċenza u biżbuħija ta' tfal Maltin u Għawċin. U allura din il-pritka hija tant importanti fil-ħajja tal-parroċċa għaliex tagħti opportunità lil dawn it-tfal li jieħdu sehem fil-ħajja parrokjali. Fost il-messaġġi li jgħidu dawn it-tfal f'din il-pritka u dak li jkun hawn il-paċi madwar id-dinja f'sena fejn rajna il-bidu gwerra imdemmija fil-Vant Nofsani. Tridx nispiċċaw dawn il-ftit sibijiet tagħna bil-kliem ta' Patrin Dixkembri ħallu ħibħanna. Ninni la tibkix iżjed, ninni ġesu bambin, ħallina l-biki għax aħna midinbin. Ejn idwa wkoll flimkien. Ninni la tibkix iżjed, ninni ġesu bambin, ħallina l-biki għax aħna midinbin. Viva ġesu bambin!